Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci ikkonfermat 5 każijiet ġodda ta' coronavirus f'pajjiżna biex bekk in-numru ta' persuni milquta minn din l-imxija f'pajjiżna tela għal 53. 3 minn dawn il-każijiet il-ġodda huma importati. F'konferenza tal-aħbarijiet fid-Direttorat tal-Promozzjoni tas-Saħħa u l-Prevenzjoni tal-Mart, il-Professur Gauci saħqet ukoll li dawk kollha milquta mill-coronavirus f'pajjiżna jinsabu fi stat ta' saħħa tajba. Kollha kienu fi stat ta' saħħa tajba, żammejnihom biċċet minnhom propju fl-isptar Mater Dei għaliex biex aħna nżommuhom fl-isolation u kollha huma fi stat tajjeb, segwejnihom wieħed u anke dawk li huma kellna anzjani wkoll jinsabu fi stat tajjeb ta' saħħa. L-ewwel każ huwa ta' Maltija ta' 56 sena li kellha waħda minn qrabata li marret Brussell u laqtet il-coronavirus. Il-Professur Gauci spjegat kif l-awtoritajiet kienu ordnaw lill-familja ta' din il-persuna sabiex joqogħdu fi kwarantina. B'hekk din il-persuna li issa wkoll għandha l-coronavirus ma kellha kuntatt ma' ħadd ħlief ma' familta. It-tieni każ huwa ta' Malti ta' 29 sena li kien l-Ingilterra bejn it-8 u l-15 ta' Marzu. Huwa qobda l-kwarantina mandatorja li kienet diġà fis-seħħ meta wasal lura Malta u bekk ukoll ma kellu l-ebda kuntatt ma' persuni oħra barra daru. It-tielet każ huwa ta' Spanjol ta' 33 sena li jaħdem Malta u kien mar Madrid. Dan il-persuna kien mar għax-xogħol fl-10 ta' Marzu jumejn qabel ħarġulu s-sintomi. Ir-raba' każ huwa ta' raġel Malti ta' 35 sena li mar Brussell u wasal Malta fil-11 ta' Marzu u żamm ukoll mal-obbligi tal-kwarantina. L-aħħar każ huwa ta' raġel Malti ta' 64 sena huwa jiġi minn persuni li marru l-Ingilterra u ttestjaw fil-pożittiv diġà għal dan il-virus. Dan ir-raġel kif ukoll qrabatu wkoll għadu fi kwarantina f'darhom. Intant il-Professur Gauci spjegat kif minkejja li fil-jum tal-ħamis naqas l-ammont ta' persuni li ttestjaw pożittiv għal COVID-19, is-sitwazzjoni xorta għadha qed tiżviluppa. Fakret kif minkejja li issa wkoll se jitwaffqu titjiriet lejn pajjiżna, il-poplu xorta jrid jimxi b'kawtela. L-ar m'għadu ma ġiex. Importanti dan il-virus għadu qed idur madwarna, ir-riskju xorta għadu hemm, allura l-appell tan-nies huwa li ejja nieħdu l-kawtela u nimxu mar-rakkomandazzjonijiet. Fil-fatt, appellat sabiex il-pubbliku jibqa' f'daru. Nużaw id-dar tagħna stess fuq il-bejt, fil-btieħi, ħalli aħna nkun nistgħu xorta ngawdu it-temp sabeħ li għandna imma ma niltaqgħux ma' persuni oħra li jistgħu jkollhom is-sintomi u jistgħu jkun qed jgħaddu dan il-virus. Il-Professur Gauci spjegat ukoll kif komplew jiżdidu testijiet fejn saru 1183 swab test fuq nies li kienu sintomatiċi u mill-isptar Mater Dei saru 785 test ieħor li kollha rriżultaw fin-negattiv. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.